Diskors li jispiralek fiduċja, l-aqwa diskors tal-Prim Ministru sa issa. Dawn kienu reazzjonijiet mid-diskors tal-Prim Ministru dwar il-budget għas-sena d-dieħla fil-Parlament. L-opinjonista politiku Desmond Zammit Marmarà stqarr kif id-diskors tal-Prim Ministru kien timbru ta' Gvern Soċjalista li jieħu ħsieb liż-żgħir. Laqatni ħafna id-diskors tiegħu, l-oħrajn għax naħseb għamel ċertu commitment tal-policy tal-Gvern Laburista li huwa dejjem se jibqa' ħsieb minnu l-iktar vulnerabbli fis-soċjetà. Marmarà stqarr kif bid-diskors tiegħu il-Prim Ministru jispiralek fiduċja li b'mod realistiku u b'differenza għal kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għandu pjan biex joħroġ lil pajjiżna mill-proċedura ta' aktar monitoraġġ tal-FATF. Serraħ moħħ kulħadd rigward il-kwistjoni tal-grey listing ta' l-FATF, b'mod però realistiku mhux kif jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni li dak li kien għalih fi ftit xhur kollox ikun okej, xi ħaġa li mhijiex realistika. Fuq programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali ikkummenta wkoll il-ġurnalist esperjenza Xavier Balzan. Id-diskors tal-Prim Ministru fl-opinjoni tiegħi kien kemm ili issa aħna naħseb aħna fissati li nħarsu x-xatiedu l-politiċi. Naħseb kien l-aħjar diskors li qatt tagħmel. Hawnhekk Balzan għamel paragun bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Jiena qatt ma kont nistenna Robert Abela jkollu understanding kif jgħid l-Ingliż tan-numri, imma wara li għandu understanding tan-numri. Imma Bernard Grech jikxef li ma jifhimx fin-numri u din hija importanti ħafna fil-politika. One News tkellem ukoll mal-analista finanzjarju Rodrik Bsajla li spjega kif fil-waqt li l-budget jawgura tajjeb sabiex in-negozji Maltin ikunu fl-aħjar pożizzjoni li jikkapitalizzaw mill-irkupru wara l-pandemija, id-diskors tal-Prim Ministru kien wieħed li jtik ċertezza għal ġejjieni sabiħ għall-ekonomija Maltija. Naħseb il-Prim Ministru kompla jagħti ċertezza il-businesses il ħajibqa' hemm ma ħajħalli ħadd warah. U f'dal fażi li huwa importanti biex nerġgħu immorru lura għall-ekonomija li kellna ta' qabel pandemija, dan il-din għajnuna hija mhux bżonn juża imma vitali.